Ħames żgħażagħ Belġjani li tnejn minnhom huma taħt l-età tresqu l-qorti akkużati b'rejati diversi fosthom stupru, swat, serq u sekwestru ta' persuna. L-akkużati li qegħdin f'pajjiżna fuq btala huma l-kol studenti u kienu qed joqogħdu f'taslima. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo, l-Ispettur John Spiteri spjega li t-tnejn żewġ minuri rrapportaw fit-taqsima tal-vjolenza domestika. Wieħed minnhom żagħżugħ ta' 16-il sena ġie aggredit fl-istabbiliment ta' ġampula minn 4 persuni. Wara iż-żagħżugħ flimkien ma' ħabibtu ta' 17-il sena ittieħdu f'appartament f'Taslima fejn it-tfajla ġiet stuprata minn membru ieħor tal-grupp li kien propju l-eks sieħeb tagħha. L-allegat reat seħ bejn il-5 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Sa dan it-tant iż-żagħżugħ mill-ġdid reġa' kien aggredit. L-ispettur spjega wkoll li t-tfajla sostniet li tiftakar tqum fl-appartament qarwina bl-eks sieħeb tagħha jistupra u l-akkużati l-oħrajn jiġbdu filmat tar-reat. L-eks sieħeb ta' tfajla u 3 mill-imputati wieġbu mhux ħatja. Madankollu l-5 akkużat li għandu 17-il sena wieġeb ħati għall-akkuża li prova jweġġa' aggravi liż-żagħżugħ ta' 16-il sena u ngħata sentenza ta' sena sospiża ħabs għal 3 snin. Fil-konfront tal-imputati l-oħrajn ma kienx hemm talba għal ħelsien mill-arrest. Il-qorti ċaħdet it-talba għal danni morali fil-konfront tal-Liam De Bono li jinsab mixli bl-attentat taqtil ta' uffiċjal tal-Pulizija f'Tendran fl-2018. De Bono li qed jistenna biex jgħaddi ġuri kien ippreżenta rikors kostituzzjonali fejn argumenta li dritt tiegħu għal proċess ġust diġà inkiser u talab għad-danni morali. Il-primawla tal-Qorti Ċivili preseduta mill-imħallef Grazio Merċieqa iddikjarat li De Bono naqas li juża l-odda proċedurali li tagħtih il-liġi fejn spjegat li t-talba kellha ssir l-ewwel fil-qorti kriminali. L-imħallef Merċieqa qal li dan huwa abbuż serju ta' banalizza għal kollox il-proċess straordinarju quddiem il-qorti. Il-qorti rrevokat ordni tal-ifriżar tal-assi ta' raġel akkużat li traffika l-eroina ma' 17 il-sena ilu dan fil-waqt li nata kumpens għad-danni li sofra wara l-instab li nkisrulu drittijiet fundamentali tiegħu. Joseph Lebrun qed jistenna li jgħaddi ġuri hekk kif huwa akkużat li importa ma' 7 kilogrammi eroina fl-2005. L-avukati tal-imputat sostnew li l-ordni tal-ifriżar tal-assi miżura drakonjana li ma ħallitux jopera il-kontijiet bankarji tiegħu fi stadju li għadu preżunt innoċenti. Dan ikkawżalu wkoll problemi ma' min iħadmu b'riżultat li ma setax jonora l-obbligi finanzjarji tiegħu. Lebrun ingħata kumpens ta' 15,000 euro li għandu jitħallas bejn l-avukat tal-Istat u l-Avukat Ġenerali.